Żewġ imwiet oħra fl-aħħar sigħat. 121 każ ġdid pożittiv. Total ta' fatalitajiet li tela għal 108. Total ta' każi attivi pożittivi 2174, bi kważi 200 minnhom huma anzjani residenti fid-djar tal-anzjani. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 105 persuni oħra. Hija din is-sitwazzjoni li nsab fiha bħalissa pajjiżna hekk kif ninsabu fis-37 ġimgħa mill-bidu ta' din il-pandemija. F'ġimgħa waħda biss pajjiżna rreġistra 13 il-fatalità u 885 każ ġdid. Iż-żewġ fatalitajiet li tħabbru il-ġimgħa huma żewġ nisa ta' 86 u 75 sena rispettivament. Qed ikollna numru ta' imwiet kull ġimgħa u dan ikun qed jindika wkoll ġeneralment xi jkun qed jiġri fil-komunità u min huma dawk in-nies li jkunu qegħdin affettwati. Bħalissa fit-taqsima tal-kura intensiva hemm 13 il-pazjent, 4 minnhom ta' età bejn 60 u 69 sena u 9 oħra għandhom bejn 70 u 79 sena. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li qed issir ta' kull ġimgħa, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci tat rendi kont tas-sitwazzjoni fl-isptarijiet. Fl-infectious diseases unit għandna 13 persuna, fil-wards l-oħra ta' Mater Dei għandna 42, Boffa għandna 20, St. Thomas għandna 22, Karen Grek ma ġbaqalna każijiet attivi, il-Good Samaritan għandna 77 persuna, Mount Carmel għandna 1 u Għawdex għandna 15 persuna u fost dawn hemm 2 li qegħdin fl-ITU ta' Għawdex. Hija qalt l-akbar cluster jibqa' dawk li jieħdu l-virus mill-qraba u minn postijiet tax-xogħol, filwaqt il-maġġoranza tal-każijiet pożittivi li tħabbru din il-ġimgħa għandhom bejn 25 u 44 sena, però qed jiżdiedu wkoll każijiet ta' anzjani. Bħalissa fil-ħabs hemm total ta' 6 każi attivi, 2 ħaddiema u 4 priġunieri. Charmaine Gauci appellat biex hekk kif issa deħlin fl-istaġun tal-festi tibqa' tinżamm id-distanza soċjali. Ma nistgħux niltaqgħu ma' ħafna nies għaliex hemmhekk għandek ċans iktar li inti tkun qed ikun hemm xi ħadd li jista' jkun pożittiv u jista' jitrasmetti lil ħadd ieħor. Fuq nota iktar pożittiva, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li tinsab ottimista li fil-futur qrib ikun hawn vaċċin għal kontra l-COVID illi jaħdem. It-tilqim iva qed jibda dak li ngħidu feċċ id-dawl fuq il-horizon fejn qegħdin issa wara diversi clinical trials li qegħdin javvanzaw qegħdin naraw li qed ikun hemm numru ta' tilqim għal COVID li qegħdin joqorbu ħafna lejn propju li jkun hemm l-liċenzjar tagħhom. Dal-istazzjon saqsa dwar is-sitwazzjoni fl-isptar The Good Samaritan fejn huma ħafna l-persuni li jinsabu mħasba dwar in-nuqqas ta' informazzjoni li qed jieħdu, kif ukoll dwar ammont ta' skips li fihom qed jintrema skart perikolus. Bil-Professur Charmaine Gauci twieġeb b'dan il-mod. Dan huwa liċenzjat bħala long term facility fejn inti għandek kemm is-servizzi bħala kura bħala anzjani manka hemmhekk kun jistgħu jingħataw ukoll is-servizzi bħala dawn li huma pazjenti li huma pożittivi permezz tal-COVID. Il-Professur Charmaine Gauci reġgħet appellat lill-pubbliku biex dawk kollha li jkunu ma jifilħux ma jmorrux għax-xogħol u l-istudenti ma jattendux l-iskola.